kollha li teżegwuna fuq YouTube. Nilqgħukom magħna illejla ġewwa River of Love. Qabdu l-Bibja f'idejkom u kulħadd jgħid wara din hija l-kelma talla, hija kelma qaddisa, hija kelma ħajja, jiena nemmina minn Ġenesi sal-Apokalissi. U niddikjara li jien għandi dak kollu l-Bibja tajt li jien għandi. Jien kapaċi għal dak kollu l-Bibja tajt li jien kapaċi. Jiena les nirċievi l-kelma tal-mulej u għadtu għat iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu kellimni, għallimni u kompli trasformani. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 5. Illum ħanibda sensiela ta' talim fuq l-unur. Fuq l-unur. Kelma oħra għall-unur, tafu x'inhija bil-Malti? Il-kelma oħra għall-unur. Honor bl-Ingliż, honor, għaw min jiktaba H-O-N-O-R, jekk inti Amerikan, u jekk inti Ingliż H-O-N-O-U-R, honor. Il-kelma honor bil-Malti, għal-kemm aħna ngħidu unur, pera hija l-kelma wkoll ġieħ. Għati ġieħ. Iktar inħobb nuża l-kelma unur ġeneralment jien mill-kelma ġieħ ma tantx nużaħħa, però fil-Bibja hemm miktub ġieħ. Ta' spiss tara bil-Malti miktub ġieħ. Ħanaraw minn Ġwanni kapitlu 5. Halleluja. Minn vers 10. Dakinhar inserta kien is-sibt, għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fih. Is-sibt illum u ma jiswix iġġor frixek. Iżda huwa ġibhom dak li fejjaqni għalli. Aqbad frixek u imxi. Huma staqsew. Minu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda il-mfejjaq ma kienx jaf min kien għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: Ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax fjum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. X'darba rridu nagħmlu messaġġ fuq għadi. Biex nagħtikom daqsxejn parentesi jew xi ħaġa interessanti, il-fejqan li kien inizjat minn Ġesu kien isir is-sibt. Il-fejqan li naraw darba matul il-ġranet l-oħra, kien il-nies li kienu jinizjawh permezz tal-fidi tagħhom. Però healing that is initiated by Jesus, inizjat minn Ġesu, narawh Ġesu jagħmilhom is-sibt. Fiha ħafna x'tifhem dik. Ħafna drabi meta naraw Ġesu kien l-inizjattiva tiegħu li jfejjaq il xi ħadd, ħafna drabi tara s-sibt. ħafna drabi meta naraw ħadd ieħor tifieq, jew għax missu, jew għax mara għandu, il-mulej jgħid il-fidi tiegħek. Hemm ħafna x'tista' tifhem fiha dik, imma ħankomplu. Għalhekk il-Lut sewwa ħraxu kontra l-Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Imma Ġesu qalilhom: Missieri għadu jaħdem sa issa. Xaġa interessanti għal-aħwa li forsi inqabdu mal-kwestjoni tas-sabat tas-sibt. Ġesu hawnhekk qallhom, ma nafx hekk għax rajtu għadi, missieri għadu jaħdem s'issa. Ġifieri missieri anke s-sibt jaħdem. Mela naħdem jien ukoll. U minħabba fekk il-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh. Mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax lil-Alla kien jgħidlu missieru u jqis ruħu daqs Alla.
Ġesu għad u għalilom tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajh jekk ma jarax li l-missieru jagħmlu. Naqralkom dan il-passaġġ għax fih ħafna x'tifhem ma xi ħaġa sabiħa jekk jew hekk għandna ħafna sensieli biex nitgħallmu niftħu fuq dan is-suġġett. Jekk ma jarax il-missier jagħmlu, għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Aħna nafu l-Iskrittura tallimna li jekk inti tittara il-missier titħares lejn l-iben. Jekk inti tkun taf kif Alla l-missier jopera, ħares lejn l-iben. Jekk ħadd ma ara l-missier, min ra lil Ġesu ra lill-missier. U l-missier u l-iben joperaw bl-istess mod. Għax il-missier lill-iben ħobbu u jrieħ kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurieħ ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħal ma hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jrid u il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd. Imma l-ħalla fidejn l-iben biex jagħmel il-ħaq. Kollu hu biex kulħadd jagħti ġieħ biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben. Bħal ma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben, anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li batu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kliemi u jemmen lil min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għal-ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa meta l-mejtin jisimgħu l-leħen tal-iben tal-Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll lill-iben li jkollu tal-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu. U taħu ukoll is-seta li jagħmel ħaq għax bin il-bniedem tistaġbux b'dan. Tiġi sija meta daw kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu dawk li jkunu għamlu l-tajjeb iqumu l-ħajja u dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għal kundanna. Fil-komplement tal-Iskrittura, Ġesu jkompli jitkellem fuq il-ġieħ f'dak l-istess passaġġ. F'post ieħor jgħid li min jagħti wkoll ġieħ il-qaddejja tiegħi. Hekk ukoll ikun qed jagħti ġieħ lili. Min jonora, l-Iskrittura infatti Ġesu jgħidilna f'post minnhom, jgħidilna min jonora profeta jirċievi billi jonora profeta, inti tirċievi mhux tirċievi għax ftaħtlu l-bieb, tirċievi tonoraħ, meta tirċievi l-Ġesu inti tonoraħ. Meta inti tirċievi lill-Alla f'ħajtek qed tonoraħ. Min jonora lil qaddej tal-mulej, number one, kull Kristjan huwa l-qaddej tal-mulej. Ikun qed jonora lill-Alla ta' dak il-qaddej. Ikun qed jora lil min il dak il-qaddej qed jippreżenta. Jekk inti, pereżempju, jekk inti ambaxxatur ta' pajjiż, jekk jonoraw lill-ambaxxatur, qed jonoraw lil pajjiż da dak l-ambaxxatur li qed jippreżenta. Meta il-mulej qed jgħallem, irid jgħallem il din il-Knisja, irid jgħallem il-poplu tal-Alla, irid jgħallem il dawk kollha qed isegwu f'Malta u Għawdex, il-kultura tal-onur. Għax dak kollu li għandu x'jaqsam ma' saltna tal-Alla, ma' qdusija, ma' fidi, ma' sopranaturali, dejjem jidħol l-onur. U ħafna Kristjani minħabba minna għastarfin qed jibblokjaw dak li Alla jrid jagħmel fil-ħajja tagħhom għax għadu ma talmux unur. Ismawni aħwa. Aħna ġejna minn kultura reliġjuża. U peress li rajna ħmerijiet, gideb, abbużi, anka fil-kultura tagħna, ħafna drabi aħna nersqu lejn il-mulej b'attitudni mhijiex ta' unur,
miex attitudni li tonora lill-Alla. Allura basta li anka jgħidu li jsuru Kristjani, xorta jkollhom ċertu attitudni f'ħajjithom li ma tattirax il-Alla, ma tattirax il-barkiet tal-Alla tiblokkjahom milli jirċievu l-aħjar li għandhom għalihom. Meta int qed tonora lil ħaddieħor bil-fors titbaxxa int. Mela meta bniedem qed ħanibdew minn fuq net. Alla, meta bniedem qed jonora lill-Alla ifisser jien nitbaxxa. Il-bniedem li ma jonorax lill-Alla jolli lilu. Mem lebda xejn għaddis meta jiena niftaħar li jien gburi u nagħmel xar jimsemmi għalih għal-gburija. Mem xejn ta' unur ma jonorax lill-Alla. Jekk jiena hemm xi ħaġa li jiena nista' ngħid jiena gburi biha, mhux ngħid jien gburi biha, ngħid nirringrazzja l-Alla għaliha. Jekk jiena l-mulej tani talent, mhux ngħid kemm jiena gburi li għandi dat talent, ngħid nirringrazzja l-Alla li tani dan it-talent. Għax min hu umli jaf li dak kollu li għandu tajjeb f'ħajtu ma taħx lilu nnifsu tajulu xi ħadd ħafna ikbar minnu. Amen, halleluja. Thank you Jesus. X'inhu huwa l-unur? Number one, bħala meta inti titgħallem il-kelma talla u anke tistudja l-kelma talla, dejjem mur fittex ħad titgħallem xi tfisser dik il-kelma x'inkella tista' jkun. Qed nitkellmu fuq tuffieħa u inti fuq għandek forsi tuffieħa ħadra f'ħajtek, f'moħħok. Xi ħadd għandu tuffieħa safra, xi ħadd għandu tuffieħa ħamra. Allura ejja nagħmlu ejja nagħmlu definizzjoni ta' x'tip ta' unur ħa nitkellmu fuqu. Amen? Number one. Il-kelma unur fil-Bibja din hija interessanti. Għax number one, per eżempju, il-kelma unur tfisser valur, li tagħti valur. Ħanorikom skrittura malajr li għandu x'jaqsam ma' dan. Morru fil-ktib ta' Filippin 2, għax il-bulej poġġieli fil-qalbi biex norilkom. Taf li Alla, kemm minnkom temnu li Alla ħaqqu li jiġi onorat. Kontu tafu li Alla jrida l-unur. Taf li Alla jirrekjedi li jiġi onorat. Taf fejn Alla ma jiġix onorat, qed jiġi awtomatikament diżonorat. Alla fi skrittura ħanaraw jekk tmorru taqraw l-Apokalissi 19 pereżempju waħdu, fl-Apokalissi jissemma ħafna. L-unur, honor. In heaven there is honor. Aħna xi tolbu tiġi saltnatek u jkun dak li kif fis-sema hekk ukoll fl-art. Mela dik it-talba taf kemm nuża jiena. Għax dak kollu li huwa fis-sema Alla jridu fuq din l-art. Waħda mill-affarijiet li l-Knisja ta' Kristu b'mod ġenerali f'kull denominazzjoni qed timmissja hija l-unur. Issa simgħuni xi ħaġa ħwa. Ma nistax nonora l-Alla jiena u niddiżonora dak li Alla jonora. Oh man, this is powerful. I cannot say I honor God and dishonor what God honors. Hemm lista. Għalhekk qed ngħidilkom ħa nagħmlu ġimgħat nitkellmu fuq l-unur biss. Imma meta jiena nonora, nagħti valur, ma nistax jiena ħansemilkom ħaġa waħda, pereżempju, il-kelma Alla. Ma nistax ngħid jiena Alla nonorah l-Alla imma tkellimniex fuq il-Bibja ta'. Għax Alla jonora l-kelma tiegħu. Nies li jgħidu jiena taf inkam inħobbu l-Ġesu u bħalma tafu d-diskantika infarka tal-bambin, jiena nħobb il-bambin, ħafna Maltin għawċi moħħhom fil-bambin. Sewwa, għax taqdi l-bambin ħafna ħjar għax tbennu tagħmel li trid bih. Sewwa, imma meta inti tgħid jiena nonora l-Alla, jiena nħobb l-Alla, sewwa, ma tistax ngħid jiena nħobb l-Alla ma l-kelma Alla dejaqni, jew ma nemminx fil-Bibja, jew nkella nagħmel hekk ara, ħafna Maltin jagħmlu għadi, u morru qudiesijiet u morru knijes differenti. Jgħidu, l-Bibja mhux il-bniedem kitibha. Taf x'għadek kif għamilt inti? Għadek kif iddiżonorajt dak li Alla jonora.
U inti għandek bżonn il-Alla. Inti għandek bżonn li Alla jagħmel breakthrough f'ħajtek. Inti għandek bżonn miraklu, għandek bżonn fejqan, għandek bżonn barka finanzjarja. U meta inti qed tiddiżonora lill-Alla, waqqaft ħajd daqsix qudiemek għax qed twaqqaf dak li Alla jrid jagħtik ja ħasra imma bl-injoranza u l-arroganza u s-supervja tiegħek stess twaqqaf biex tirċievi minn dak li għandu Alla għalik. Ħanibdew minn hawnhekk. Ma tistax tgħid jiena nonora l-Alla u tiżżoffjetta bil-kelma tal-Alla. Ma tistax tgħid jiena nonora l-Alla u l-kelma tal-Alla għalik kull ma tagħmel ġorred it-trab fuq l-iskaffa. Ma tistax. Għax number one aħna nafu għal min jaqra l-Bibja li l-kelma tal-Alla u Alla u ma ħessess ħaġa. Ma tistax tifridhom. Amen. Mela jekk jiena rrid nibda nillajnja li l-nifsi mal-pjan tal-Alla u nirċievi dak li Alla għandu għalija, rrid nibda nonora dak li Alla jonora. Amen? Mela, xi tfisser li tonora? Tonora tfisser, il-kelma bil-Grik hija l-kelma time. Hija l-kelma time. Li tfisser tagħti valur. Li tagħti l-ola valur. Xi ħaġa ta' valur kbira jew ukoll tfisser stima għolja. Tagħti stima għolja. Jiġifieri il-mod kif jiena naħseb fuq dik il-persuna fuq Alla jew fuq dak li Alla jħobb, il-mod kif jiena nħares lejha hija bi stima għolja. Meta nagħmelha kienet nonora. Tħaltux tonora ma tadura. Tħaltux tonora ma tadura. Per eżempju, meta jiena nadura l-Alla, il-xorta nkun qed nonoraħ, imma inti tista' tkun qed tonora persuna, suppost tonora lil kulħadd. Suppost tonora lil kulħadd, tonora lil qarib tiegħek, tonora lil minut tonoraħ. Il-fatt li huwa persuna. Uman tittonoraħ, għax kull uman huwa magħmul fi xbija tal-Alla. Però jien nagħmlu ma tista' bniedem tal-Alla, Kristjan, pastor, apostolu, profeta, li tonoraħ tonora l-Alla. Ma tistax taduraħ. Ma tistax tgħid huja la nadoraħ, la nista' nadoraħ, ma la nista' naduraħ. Le, ma tistax taduraħ. Tadura tfisser ukoll li tinklina u li inti qed tagħti qima ta' adorazzjoni. Dik tista' biss tagħtiha lill-Alla. Ma tistax tagħtiha qaddis la jekk għamlitux River of Love u laqqas jekk għamlitux Ruma, ma tista' tinklina u tadura lejn l-ebda bniedem. Tħaltux tadura ma tonora. Amen. Li nonoraw nies tal-Alla, li tonora anka nies li mietu fi Kristu, dew lill-Alla, sewwa tonora iva, tonora l-ħajja tagħhom iva, ma mhux tadura. Għal xut minnkom dan huwa basic, imma ovvjament ma tafu li aħna hawnhekk dejjem konna l-ġodda, apparti li għandna nies iseguna fuq YouTube. Ħalli żgur ma jħaltux daw it-tnejn. Tonora lill-bniedem u anka tonora lill-Alla. Tadura biss l-Alla. Ma tista' tadura lil ħadd. Mela, tagħti valur għoli, tagħti stima, tagħti l-ola valur u dinjità. Prezz għoli. Tfisser prezz għoli. Il-glorja tal-Alla, l-glorja, tmur ħafna f'hand in hand mal-onur. Infatti, fejn hemm l-onur, hemm il-glorja tal-Alla timmanifesta. Ħanedkom ħaġa ħwa. Ħanedkom isimgħu nisewwa. Fit-Testament il-qadim u anka f'kulturi fejn hemm saltniet, ftakar kulħadd jgħid warajja jiena parti minn saltna. Inti m'intix parti minn reliġjon, int parti minn saltna. F'saltna tfisser li hemm sultan, hemm iċ-ċittadini is-sidduti ta' dik is-saltna
U il-ċittadini di Saltna iġibu unur l-sultan. Ħajkom xħaġa xieġri f-Saltna jekk il-sultan ma jiġi onorat. Taf xieġi jiġri? Is-soddati jiġi maqtula. Jew imkeċċija. U tgħidlek għaliex għax ma wrewx unur. Mur quddiem ir-reġina tal-Ingilterra. Idħol fil-palazz, għajdila, man! U ftit sekondi wara tara għajdek maqtuwa. Dek mux rasek mħanxra. Tidnejlek għaliex da? Għax f'kuntest ta' Saltna l-unur u għal-ola. Aħseb inti fuq court, a royal court. Think of a royal court. In a royal court, you cannot stay, stand, live, abide in a royal court if you do not carry yourself with honor. And you treat those in the court with honor. Ma tistax intejx f'Saltna royal reali jekk ma hemmx ma tafx tfisser tonora. Mela ħafna fil-Knisja tal-Mulej mingħajr ma jindunaw kontinwament bl-aġir tagħhom, bl-attitudni tagħhom, kif jitkellmu, xi stima jew nuqqas tagħha jġibu lil-Mulej mhumiex jonoraw l-Alla fid-dar tal-Alla. Mhumiex jonoraw. Issa, ma marrux l-estrem fejn m'hemm bżonn tiġi tbus l-idejja lili. Jekk tagħmel hekk imur naħsela wara. Sewwa, għax dak jibda starts verging on idolatry. Imma ħanejkom xi ħaġa. Dan ir-raġel hawn xi oħra Afrikani oħra hawnhekk. Dan waħda mill-affarijiet li għandhom ċertu kulturi Afrikani, ma nafx hekk kollha, imma ndunajt Niġerjani oħrajn, hija they understand how to honor God, the people of God, and the assembly of God. Xiġifieri, jafu kif jonoraw lill-Alla, il-poplu tal-Alla, il-Knisja tal-Alla, u l-ġema tal-Alla. Xiġifieri. Għalhekk inti għandek ministeri fejn tarhom fejn kif ħarsu lejn xulxin, inti ġieli notajt pereżempju ċertu kulturi, speċjalment Niġerjani, hemm kulturi oħra. Do you know of any other cultures like that, brother, in Africa? Apart from Nigerians? Ghanaians? Dawn ċertu kulturi, pereżempju, brother, Mario, Isimgħuni. Jiena għadni kemm ġejt il-Knisja, dħalt ġok ġemma, ħanidu għax il-Knisja għal-poplu ma dħalt post fejn hemm il-ġemma tal-Bulej, u dan huwa l-pastor. Ħafna li m'għandhomx il-kultura ta' unur. Hekk. Issa, tħabbix rasek, jekk dan huwa raġel Alla mhux ħajjuh għalih, imma inti immissjajt xi ħaġa. Issa, għajna mlu modda mhuwiex pastor, ma tmux taħsbu qed ngħidilkom hekk biex dan tagħmluh miegħi. Għalkemm għandkom ukoll tagħmluh miegħi u ma' kull pastor, ma' kull raġel u bniedem mara tal-Alla veru fis-Saltna. Ma mhux għajna mlu mod Kristjan, raġel tal-Alla bħal kwalinkwa li jiġi regolari hawnhekk jaqdi jagħmel semu jagħmel dmiru fis-Saltna tal-Alla. Ġi mhux qed ngħidilkom għax għandu xi titlu. Imma there is a certain respect, attitude of respect, attitudni ta' unur. Aħna għandna kultura ta' ġbin. Mhix ħażina, imma jekk tibqa' b'dik il-mentalità ta' ġbin, inti qatt ma titgħallem tonora. Ħantikom eżempju ieħor. Meta raġel tal-Alla inti tgħidlu għaw ġbin, tibżax ma tilef xejn, inti mmissjajt opportunità. Qed tifhmu? Għax inti
Poġġi my brother. Inti anke jekk tmur ċertu soċjetajiet, ċertu tidħol f'bank, il-bniedem ukoll tgħidlu Mister, Sir, Mem, niġu fil-Knisja, bro. It's okay. Ma fija xejn tgħid bro, ta' m'intix qed tagħmel xi sacrileġġ. Imma qgħod attent hekk kiex il-bro tiegħek hija għax għandek ma tallimx tonora. There is lack of honor. Honor. Vera int hija, imma inti reali. Intom reali. Intom saltna ta' saċerdozju irjal. U fin in a royal court, honor must be preeminent. Tinsiex, jiena t-nonorak lilek, mux għax għandek titlu, imma xint tħija fi Kristu. Ma neħdokx for granted, għax int tħija fi Kristu. Il-Pastor Hagen li għada ħajkun maħna, għada, issa dek tkellmu, ekki kelmek ta' għax huwa vera umli. Sawa? Imma jekk inti dejlu, bros, min? Kemm uħu pieċi nżegwik fuq il-YouTube, me? Issa, qabli, dak mux ħajħu xejta ġifieri, mux ħajħu għalli, tabda zi. Imminti you're not operating in honor. Mux ħajħu għalliħ. Tifhem? There is a certain attitudni ta' unur. Qed tifhmu? Tinduna nies li jafu jonoraw u nies li ma jkun mhux għax ikunu kattivi imma dom ma jatalmux xi tfisser tonora. Però tinsix dik il-mentalità ħafna jmorru hekk ukoll lejn il-mulej. Isimgħu nistenna ftit. Jiena u inti qabel kollox Alla li jista' kollox huwa missieri, missierek u nsejħulu abba missi. Please sirafa dik. Daħħala fil-pedamenti ta' moħħok. Però jiena l-alla l-missieri xorta naf nonoraħ u għadni nitallem nonoraħ. Ħantikom eżempju. Missieri tad-dinja, Donald, li kienu ħobbni jilab miegħi meta kont żgħar kien jaħsilni, jitmani, jiddixxiplinani. Però il-konfidenza li għandi miegħu hija ta' missier ta' ben. Però kien hemm element fej ximkien fej tidħol awtorità, fej jidħol rispett. Dak missieri u nonoraħ. Ħantikom eżempju. Inti tħossok tajjeb kieku xi ħadd jiġi jgħajjar il-missierek? Għaliex ħafna Kristjani m'għandhomx problema jisimgħu Kristjani jgħajru lill-Alla, ma jok mhux il-Alla in-nies tal-Alla. Ħossuhom okej fuq għadi, meta jiġu attakkati huma jra nies tal-Alla. Did you know when you do that, you are dishonoring God? And you need His miracle. Ejt l-Ispirtu Santu jgħidlu mulej għallimni nikber fl-unur. Għaxem skrittur, mux waħda ta' turrun. Pero waħda mill-iskritturi tgħid hekk Alla. Li l-min jonoraħ lill-Alla, Alla jonorak. Ma nistalla mux bis pastors, mux bis apostli, profeti, allima u rajja, u apostli, mux dak bis, mux bis ma djakni u ma xjuħu. Da, number one, fid-dar tal-mulej ejja nitalmu nonoraw. Imma, anka bej laħwa. Per esempio, jena semmejtilkom ġej is-sajf, kważi s-sajf maħna, taf li jena il-bisi huwa wkoll rappreżentanza ta' kif jiena nonora lill-Alla. Issa, jekk jiena ma nilbis b'mod onorabbli, b'mod diċenti, tgħidlu kemm minn dejjaq. Qabli inti jekk tarani li ma jimpurtax, però jiena lilek qed narak ignorant. Għadek ma fimx xi ħaġa kruċjali fis-saltna. Is-saltna talla topera fuq l-unur.
U l-onur huwa li ħanaraw fil-Bibja li meta xi ħadd kellu bżonn miraklu u onora lil Alla jew il-ħmara tiegħu, il-messaġġier tiegħu, is-sopranatural ġiri li jsjad fuq ħajtu. I'm telling you, brothers and sisters, it's the truth. Halleluja. Ftakar Ġesu jgħidilna, min jonora lili, jonora lil missieri. Pero jekk tonoraw il-qaddejja tiegħi, intom ukoll tonoraw lili, mela meta aħna niddiżonaraw lil qaddejja tal-Alla, qed niddiżonaraw lil Alla. Halleluja. L-onur huwa il-motivazzjoni li tagħti. Morru fi ktib ta' Filippin nej, malaj. Halleluja. Pittada festa, xaħwa. Mux għada ġifiri, għaw xaħat ħajuħa festa għada. Vers 5. Aħna ċertu nies forsi fil-kultura tagħna u jista' jkun well-meaning ta' hemm ċertu konfidenzi żejda bejnietna għax nieħdu lil xulxin for granted. L-għadu tal-onur huwa il-for grantedness. The enemy of honor is for grantedness. U hija drajtu. Per eżempju, għandikom xi ħaġa oħra. Taf li inti meta inti qed tiġi l-komunità, tisma' l-kelma, tiġi bil-ġuħ, qed tonara lil Alla. Meta jiena intom mhux ħanejdilkom li jekk inti ma tiġix is-sibt jew ma tiġix l-erba' qed tagħmel dunub, imma żgur qed tonqos fl-unur tiegħek lejn mulej. Jiġifieri bħalma jgħid Pawlu, hemm affarijiet li nista' nagħmilhom ma jkunx ta' benefiċċju għalija jekk nagħmilhom. Qed tifhmu? Halleluja. Mela, Filippin 2, vers 5. Aħsbu bħal ma kien jaħseb Kristu Ġesu. Aħsbu bħal ma kien jaħseb Kristu Ġesu. Għad li kellu n-natura tal-Alla, ma għadx fit-tex tiegħu li huwa daqs Alla. Min jonora dejjem jolli lil ħadd ieħor mhux lilu nnifsu. Però meta jien qed nonora il-dak li Alla jonora, Alla jonora lili. Alla jonora lilek. Li tonora tfisser edna li tagħti valur. Xi ħaġa interessanti fil-Grieg, jiena għedtilkom skont il-Proverbi kapitolu 3, il-Bibja tgħidlek onora lil Alla bil-qlieħ kollu tiegħek. Ma tistax tonora u ma tagħtix. Ma tistax. Because when honor is involved, there is always the giving of. Issa, do you know how much you give? Do you know how much you give when you honor? Oh, this is good. Tidnejlek xtati meta inti tonora? You will give exactly the amount of how much you value. Some of you value God 50 cents. Some of you value God €1. Ejli jissanti kif Alla jħossu onorat. Anka meta jiena mmur ġo restorant u nħalli tip, niddejjaq inħallilhom xi 5 cents, 10 cents, jew xi 30 cents. Issa jekk jiena faqt €1, all right, inħalliha 10 cents, nifhimha. Imma jekk immur kil-ikla u għajna jagħmlu mod round about €25, ħadd ikla ta' fuq biss. U jiena nħallilhom 50 cents. Issa tgħidlik mela kemm titħallilhom? Ħallihom li tonorhom. Ħallilhom li tonorhom. 50 cents u waqt €25 mhix taħta, m'intix tonora. Din hija l-kultura tal-onur.
We are learning a culture how to honor. Amen. Kemm tista' tagħtihom? Naf. Ma nafx, naħseb ma 25 euro. Naħseb mill-inqas 2 euro. Jekk tagħti by the way, l-Amerika xi ħaġa interessanti ma tistax tagħti inqas minn 15%. Vera, awtomatika. Anyway, mela li tagħti valur, li tagħti sima, xi ħaġa interessanti fil-Grieg, fil-Concordance tajt li unur tfisser li tagħti flus. Meta inti tagħti flus, sew is-salla meta tnagħtu l-flus aħna għaddex mal-offerta lil mulej. Ma jmorrux fil-euros u d-dollars ma jmorrux fil-ġenna. Imma l-unur li inti tagħti qed jitla fil-ġenna. F'Sigrati tal-Apostli kapitlu 10 kien hemm wieħed jismu Kornelju kien jismu x'kien jismu dar? Kornelju kien jismu kapitlu 10? Meta l-Bibja tgħidlek kien jagħti mill-flusu u jgħin il-foqra u ma kienx ludi. Nsejġ kien jismu, insomma, fl-Atti tal-Apostli 10. U kien onora lil Alla u l-Bibja tgħidlek u Alla ta' każ ta' nota ta' dak li kienet jagħti. Għaliex, għax inti meta tagħti, Alla mhux biss flus, anything when you give. When you give, you are getting God's attention. I'm saying bl-Inglis, ma tistax tħobb. Tista' tagħti u ma tħobbx, ma tistax tgħid jiena nħobb u ma nagħtix. Tista' tagħti u ma tonorax sa ċertu punt għax innaf jekk inti qed tagħti t-taxxa tħallas it-taxxa tiegħek. Inti mhux għax qed tonorax qed tagħmilha bil-fors. Sewwa, imma jekk inti tagħti, meta tagħti inti b'attitudni biex tonora, inti qed tiġbed il-favur tal-Alla fuq ħajtek. Let me tell you something. If you want to attract the favor of God quickly upon you, start honoring God with your substance. Don't believe me? Wait for the few weeks coming. Ħalli norikom kif Alla verament is moved from heaven, jiġi mċaqlaq mis-sema meta jara l-poplu tiegħu jagħtu u jonorawh. I'm telling you the truth. If you don't want to believe it, I'm going to prove it to you by the Bible. It's up to you mbagħad. Jekk ma inti ma tistax tonora l-kelma tal-Alla, tkun mhux ħadd tonora lili. Tifhmu? Halleluja. Aħna nassoċjaw l-unur ma' royaltà. Imma x'nassoċjaw ma' l-unur ukoll. Bl-Ingliż ngħidilkom splendor, rispett, reverenza, rikkezzi. Taf li l-Iskrittura titkellem l-unur u r-rikkezzi jmorru flimkien. Ir-rikkezzi u l-unur jmorru flimkien. Skont l-Oxford Dictionary, l-unur tfisser li tagħti rispett għoli, li tagħti stima għolja, li tagħti rikonoxxenza għolja. Hija l-kwalità li tkun taf u li tagħmel dak li huwa sewwa dejjem. Raġel ta' unur, raġel mara ta' unur, dejjem ifittex li jagħmel is-sewwa f'kull sitwazzjoni. Mara ta' unur dejjem tfittex li tagħmel dak li huwa sewwa anke jekk ħadd mod jarak. Infatti, honor l-unur u l-integrità huma simili ħafna. L-unur u l-integrità huma simili ħafna. Dal-waqt nispiċċaw nitolbu. Ħanibdew il-ftit punti. L-unur hija l-atmosfera tas-sema. Fis-sema fil-ġenna, l-atmosfera hija l-unur. L-atmosfera li Alla jammar fiha hija l-unur. Il-platform għal qawwa tal-Alla huwa l-unur. Iċ-ċavetta għal miraklu tiegħek hija l-unur. Ħa nispiċċaw b'Apokalissi kapitlu 19. Ħa nispiċċaw praise and worship him. Would you please come, please? Ħanital, taf x'qed nagħmlilkom jiena llum? I'm setting you up for your miracle.
I'm helping you be set up for your breakthrough. Et nejnek biex inti tiġi verament f'pożizzjoni fejn il-miraklu li lek tistenna jiġi u jimmanifesta. Hallelujah. Simple. God said, honor me and I will honor you. Hallelujah. Apokalissi 19. Morru waqraw sew dal-iskrittura sabiħa ħafna. Hallelujah. 19 verse 1. Wara dan smajt bħal leħen qawwi ta' kotra kbira fis-sema jgħidu. Hallelujah! Is-salvazzjoni u l-glorja u l-qawwa tal-Alla tagħna. Issa xi ħaġa interessanti, bil-Malti hawnhekk tgħidlek glorja. Għax f'ċertu postijiet fil-Bibja l-unur u l-glorja huma sinonimi. Imma jekk taqraħħa bl-Ingliż tgħidlek honor, unur. Fis-sema lill-Alla qed jagħtuh unur kontinwament, unur jonorawh. Fil-30 ta' dan ix-xahar knejjes, eluf ta' knejjes u knisja madwar id-dinja ħajkunu qed jagħtu sija sħiħa madwar id-dinja fl-istess sija unur lill-Alla. Mhux titolbu jew tikroblu imma sija tonorah. Allora, u bħala ġema, bħala familja. Glorja lill-Mulej. Minix ħaniftaħ fuqha, imma ħansemmilkom passaġġ. F'Mark kapitlu 6, Ġesu jmur f'pajjiżu stess. U l-Bibja tgħidlek li hemmhekk ma setax jagħmel mirakli. Taf għaliex? Għax ma norawhx. You're going to be surprised what you're going to see in the Bible that you've read and you've never seen it before. ħatiħdu sorpriża meta f'dawn il-ġimgħat li ġejjin jakkala il-blajna tal-Mulej, ħanaraw fil-passaġġi fil-Bibja, passaġġi li rajthom u laqqas indunajt li Alla jkellmek fuq l-onur. Hallelujah. Are we ready to go up, brothers and sisters? Għax il-kultura tas-sema u Kristu għalinna biex aħna klien fis-sema jien nitolbu biex jiġi fuq din l-art hija kultura ta' unur. Hallelujah. Gloria lil Mulej. Grazzi Mulej. Ejja nitolbu. Ejja nbaxxu rasna. Hallelujah. Jekk inti llum qiegħataw, jew inti qed issegwi dan il-messaġġ fuq il-YouTube. U għall-ewwel darba tgħidli, Pastor, nixtieq nibda nonora lill-Alla. U l-ewwel ħaġa ma rrid nagħmel hija bilina nirrikonoxxih u ngħidlu inti l-Mulej tiegħi u inti Alla tiegħi. U nitolbok Mulej biex inti ssalvani. U jekk inti għallum għall-ewwel darba tgħidli Pastor, nixtieq nibda din il-ħajja ġdida ma' Kristu. Insir nafu personali. U nitgħallem nimxi miegħu u jimxi miegħi. Jekk inti għal-ħars qatt tmut illum u m'intix ċert li inti salvat, tista' tkun ċert. Jista' jkollok iċ-ċertezza tas-salvazzjoni. U billi inti meta ddur lejn il-Mulej, l-ewwel pass ta' unur kull wieħed minna nagħmlu lejn il-Mulej meta aħna ngħidulu Mulej salvani. Nemmen fik, nemmen li inti li bent tal-ħaj. Meta dan jien nagħmlu qed nagħmel l-ewwel pass ta' unur lejn Alla. U xi ħaġa tal-għaġeb meta jiena nonora lil Alla hekk Alla jgħidli millum il-qudiem jiena ngħidlek ibni, binti, salvat, nubitek maħfura. Għalhekk il-Mulej jgħidlek kull meta tonorah, Alla jonorak. Jekk inti jagħtaw illum u tgħidli Pastor jiena dik il-persuna nixtieq dagħti ħajti lil Ġesu Kristu verament tal-ewwel darba u nagħmlu s-situ salvatur ta' ħajti u millum il-qudiem jiena lilu biss naqdi. Jekk dan il-persuna inti jolli dejk għaw xi ħadd illum jixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għolli dejk bla mistħija. Għolli dejk jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu.
Jadek qatt ma twilit minn ġdid. Int żgur li inti mwilet minn ġdid. Inti żgur li int salvat. Inti żgur li ismek miktub fil-ktib tal-ħajja, dnubitek maħfura. Inti żgur minnu dan? Jekk inti minti żgur u tixtieq tkun żgur, olli dek malajr, olli dek malajr. Minaw, olli dek malajr, olli dek malajr. Halleluja. Ejja nqumu bil-wifqa. Kulħadd jitlob miegħi. Itlob miegħi issa stess. It-talba jda minn qalbek. Għajlu Mr. Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Abba Misier, nirringrazzjak ta' ibnek Ġesu Kristu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa l-iben tal-ħaj, mitalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien salvat. Ġesu, ejja f'ħajti. Imlini bil-preżenza tiegħek, bl-Ispiritu Santu. U millum il-qudiem agħtini l-grazzja biex ngħix għalik. Allimni li fid-deċiżjonijiet ta' ħajti nonorak mulej. Inti jistħoqloq il-glorja, l-onur u l-qawwa. Millum il-qudiem nixtieq li bil-ħajja tiegħi nonora lilek mulej. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja, għatu ġabċipa lil-mulej. Gloria l-mulej. YouTube audience.